Erba snin ilu kien skurtat van misjuq mill-pulizija lejn bib ġgantesk f'kordin li għal-bosta jingħala u ma jirġax jinfetaħ qabel wieħed ipatti għalhemm ilu. F'dan il-moment għal Kit waqaf kollox, id-dinja x'kienet u l-ħajja staġnat. Kit kien ikkundannat 6 snin priġunerija, lema sentenza naqset għal 4 snin minħabba mġiba tajba. Kit qasam l-esperjenza tiegħu ma' dan l-istazzjon u qal li l-ħabs ħadlu kollox. Fl-istess ħin irrealizza li f'daqqa waħda kellu l-ħin kollu tad-dinja. Niftakara ċara ħafna ġifieri dik nhar li kont dieħel il-ħabs ġol-van u qed nara dak il-bieb jinfetaħ, dik il-gate jinfetaħ u hemmhekk jisu ħassejt xi ħaġa fejn ġalitni nirrealizzat mela issa Kit qed jiena qatt ma b'sart li ħajasal dal moment, qatt ma b'sart li ħanidħolgħu però issa jetgħu. Għandi daqxej żmien mhux ħażinaw bid-dera. Qatt li ħaniprova kif jgħidu mill-ħażin tipprova toħroġ it-tajjeb, qattu li ħaniprova u li meta niġi biex noħroġ minn hawn ħankun raġel ftit aħjar milli tħalt għall-inqas. Kit kellu l-opportunità li jiskonta l-aħħar sena u nofs tas-sentenza tiegħu f'residenza tal-Fondazzjoni Rise li tagħmel ħilita biex tiffaċilita t-tranzazzjoni għar-realtà tal-priġunier. Hawnhekk differenti u hawnhekk qiegħed maħluq qiegħed pjanat biex inti gradwalment terġa' tibda bażikament tibni dak li waqgħajt. Matul il-jum tal-ħadd, Kit se jiskonta s-sentenza tiegħu u jibda kapitlu ġdid f'ħajtu. Huwa qalilna li qed iħoss taħlita ta' emozzjonijiet għaliex issa se jieħu r-ridni ta' ħajtu f'idejh. Kulħadd ħaqqu jgħix ħajja tajba fid-dinja, ġifieri irrelevanti x'għamilt u x'm'għamilt u kemm żbalja jgħid u hekk. Jiena nemmen ukoll fil-ħajja kulħadd jiżbalja. Differenza hija li min jinqabad jew milli. Kit temm b'interpretazzjoni differenti għal proverbju Malti magħruf ma' bosta. Kulħadd jista' jinbidel. Jiena nemmen ħafna fil-proverbji Maltin, però hemm wieħed li ma naqbel miegħu xejn fil-verità. Dak li jgħidulek min jitwilet tont ma jmux kwadru dik ma nemmix biha jien. Tista' titwilet tont u tmut kwadru. Mhux dejjem il-każ li mullile, mhux dejjem. Ġifieri, u hawnhekk qed tikdaqqa tgħid biex issir kwadru f'dak il-każ.